il-ħadd it-tajjeb. Illum, 15 ta' Novembru, nilqakom għall-Quddiesa ta' 33 ħadd ta' żmien ta' matul is-sena mill-kappella taċ-ċimiterju ta' Wied Għammieq limiti tal-Kalkara. Jiċċelebra din il-Quddiesa l-Arċisqof Charles Xikluna. Jikkonċelebra Dun Brian Ġalanse, il-kappillan tal-parroċċja tal-Kalkara. It-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-ħadd fuq il-website bkids.mt. L-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Fil-Gżejjer Maltin kibret matul dawn il-200 sena li kważi għaddew id-devozzjoni lejn grupp ta' persuni li ġew mitfuna hawnhekk wara l-kolera tal-1837. Il-kolera bdiet mill-ospiċċju tal-Furjana u ħafna anzjani, 855, inġabu fil-forti rikażoli mill-awtoritajiet ta' dak iż-żmien u l-koll sfaw vittma tal-kolera. U ndifnu f'din il-biċċa art li mbagħad saret art qaddisa minħabba t-tifkira ta' dawn il-vittmi ta' dik l-epidemija ta' dak iż-żmien. Aħna llum ġejna hawnhekk minn din il-kappella minn dan iċ-ċimiterju għażiż ta' Wied Għammieq, mhux biss biex nitolbu b'suffraġġju ta' dawn 855 vittma ta' epidemija ta' kważi 200 sena ilu, imma wkoll biex nitolbu l-interċessjoni tagħhom għas-sitwazzjoni tagħna li għaddejn ukoll minn pandemija oħra. Li qed tħalli l-vittmi wkoll u nitolbu biex bl-interċessjoni ta' dawn l-erwieħ qaddisa li ħafna minnhom batew ħafna, hemm xi jgħidut ukoll jieħud minnhom indifnu ħajjin ukoll. U għandna bżonn nitgħallmu nożżu ħafna għal xulxin. Minn dan il-post ta' tifkira għażiża jew nitolbu wkoll għal mejtin kollha tagħna u niftakru wkoll f'ħutna l-foqra. L-Papa illum jixtieq li niftakru fil-foqra. Ġesu jgħid dejjem se jkunu magħna. Fl-iskrizzjoni li hawn kif tidħol f'dan iċ-ċimiterju dawn it-855 bil-Latin huma indikati bħala foqra. Foqra. Hawnhekk hawn il-vittmi foqra tal-epidemija tal-kolera tal-1837, kważi 200 sena ilu. Ejjew għalhekk nitolbu maħfra l-Alla ta' kemm ma tajniex każ xulxin, ta' kemm il-foqra kultant għalina ikunu jisom xkiel, mentri ninsew li aħna wkoll foqra quddiem Alla u għandna bżonn il-ħniena tiegħu. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Jeħenna lina Alla li jista' kollox jafrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewiet u paċi fl-art l-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġie, irrodulek ħajr għal-glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla missi li tista' kollox, mulej Iben waħdini Ġesu Kristu, mulej Alla ħaruf talla bin il-missier,
Int li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Int li tneħħi n-nubiet tad-dinja il-qattal btagħna. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-missier ħenna lina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej, int waħdek il-Għoli Ġesu Kristu, mal-Ispiritu Santu, fil-glorja tal-missier Alla. Amen. Nitolbuk mulej Alla tagħna tina li dejjem inġarbu l-ferħ tar-rabta tagħna miegħek. Għax il-ħena sħiħu bla tmiem jinsab fil-li dejjem naqdu lilek, li minnek jiġina kull ġid. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltan fl-imkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. L-ewwel qari. Eluq tal-ktieb tal-Proverbji. Mara taħila min isiba tiswa ħafna aktar mill-ġawar. Fuqha tistrieħ qalb żewġa u dan żgur ikunlu ta' ġid. Risq tajjeb iġġiblu u mhux ħażin, il-lim kollha ta' ħajjitha. Twittex suf u ħjut tal-qoton u taħdmu bil-qalb b'idejha. Tmitt idea għal mażel, jaqbdu d-dussies idea. Tiftaħ mal-fqir idea, tmitt idea mal-imsejken. Arriqa l-ħlewwa tal-mara, fira żbuħita, mara li tibża mill-mulej ta' min ifaħħarha. Għatuha mill-frott tax-xogħol idea, ħajfaħruha l-bibien il-belt l-emejjel tagħha. Il-kelma tal-mulej. Nroddu ħajr mill-Alla. Salm responsorjali ngħidu flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej. Ħini kull min jibża mill-mulej, kull min jimxi fit-triqat tiegħu. Mix-xogħol tad-dejk inti tikol, ħini int u risqek tajjeb. Ngħidu flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. Martek tkun bħal dili għammila fl-irkejjen ta' darek u lidek bħal xitel ta' żebbuġ madwar il-mejda tiegħek. Ngħidu flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. Ara, kif ikun imbirek il-bniedem li jibża mill-mulej. Ibirek il-mulej minn Sion. Jalla tara l-ġid ta' Ġerusalem tul ħajtek kollha. Jara tara l-ulied u lidek. Ngħidu flimkien, ħini kull min jibża mill-mulej. It-tieni qari. Qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostlu lit-Tessalonkin. Dwar il-ħin u żmien ħuti ma għandix bżonn nikdbilkom. Intom tafu sewwa li jum il-mulej jiġi għal arrieda bħal ħallil bil-lejl. Meta kulħadd jibda jgħid sliemu mistrieħ, dak il-ħin stess bħal uġieħ fuq mara li tkun waslet għal ħlas tiġi fuqhom għal arrieda l-qerda u ma jeħilsu b'xejn. Ħuti, intom m'intomx fid-dlam biex jum il-mulej joħodkom għal arrieda bħal ħallil. Intom il-kollu li tid-dawl u li il-jum. Aħna maħniex u li il-lejl, anqas u li id-dlam. Għalhekk ma għandniex norqdu bħall-oħrajn, iżda nisru u ngħixu bil-qies. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Ibqgħu fija u jiena nibqa' fikom jgħid il-mulej. Min jibqa' fija u jiena fih, dan jagħmel ħafna frott. Il-mulej magħkom.
Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. F'dak iż-żmien Ġesu qal id-dixxipli tiegħu din il-parabola. Wieħed li kien se jsifer sejjaħ lill-qaddejja tiegħu u ħallilhom ġiedu f'idejhom. Lil wieħed ta' 5 talenti, lil ieħor 2 u lil ieħor wieħed kull wieħed skont il-ħila tiegħu u sifer. Dak li kien ħall 5 talenti mar minnu fih ħaddimhom u qala 5 oħra. Hekk ukoll dak li kien ħa 2 qala 2 oħra. Iżda dak li ħa wieħed mar ħaffer fl-art u ħeba flus sidu. Wara ħafna, sid dawk il-qaddejja raġa' lura u beda jagħmel il-kontijiet magħhom. Resaq qudiemu dak li kien 5 talenti u ġiblu 5 talenti oħra. Sinjur qallu, 5 talenti ħallejtli f'idejja, hawn ara, lajt 5 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna, idħol fl-għena ta' sidek. Resaq ukoll dak li kien ħa 2 talenti u qallu, Sinjur, 2 talenti ħallejtli f'idejja, hawn ara, lajt 2 oħra. Qallu s-Sinjur, sewwa għaddej tajjeb u fidil, int kont fidil fil-ftit u jien se nafdak fuq ħafna, idħol fl-għena ta' sidek. Iżda resaq ukoll dak li kien ħa talent wieħed u qal, Sinjur, lilek nafek bħala raġel aħrax, taħsad fejn ma żrajtx u tiġbor fejn ma xerritx. Bżajt u mort ħbejt it-talent tiegħek fl-art. Hawn ara, għandek dak li hu tiegħek. Qabes is-Sinjur qallu, għaddej ħażin u għażżien, kont taf li jien naħsad fejn ma żrajtx u niġbor fejn ma xerritx. Mela kien imissek mort qed flus il-bank biex meta niġi kont immur niġborhom blimax. Ħudulu mela t-talent u għatuh lil dak li għandu l-10 talenti. Għax kull min għandu jingħatalu u jkollu żejjed ukoll. Iżda min m'għandux jitteħidlu saħansitra dak li għandu. U lil dan il-qaddej bla fejda jitfgħuh il-barra fid-dlam, hemmhekk ikun hemm il-biki u t-tażżiż ta' snien. Il-kelma tal-mulej. Il-mulej għallimna kif se jkun il-ġudizzju b'din il-parabola. Fil-fatt hemm 2 qaddejja li s-sit tagħhom għafdhom bġidu u ħadmuh u katruh u l-kelma li jirċievu hija idħol fil-għena ta' sidek. Hija kelma li l-koll kemm aħna nixtiequ bil-qawwa kollha li nisimgħu fil-punt tal-mewt tagħna. Għaddej fidil u għaqli idħol fil-għena ta' sidek. U hija wkoll espressjoni sabiħa li turina l-ġenna x'inhi. Il-ġenna iżjed milli post huwa li aħna nidħlu fil-għena tal-mulej fejn ma jkun tassew jonqosna xejn, fejn il-mulej jixxotta kull dema bil-għajnejna. Hemm ġudizzju aħrax ta' dlam u ta' tkexkix u ta' didris ta' snien għal min dak li jafdalu Alla ma jħux ħsiebu u ma jħadmux. Aħna l-kelma talent ħafna drabi nużawha wkoll għal kapaċitajiet tagħna. Imma nistgħu napplikaw għalhekk jekk aħna dak kollu li aħna u dak kollu li l-mulej ilaqqana miegħu noħduh bħala xi ħaġa li l-mulej qiegħed jafdalna. Kemm tkun ħaġa sabiħa. Li dak kollu li għandna, dak kollu li aħna, l-imħabbit tagħna, in-nies li niltaqgħu magħhom, ir-responsabbiltajiet li jkollna fil-ħajja nirrealizzaw li huma opportunità li qed jagħtina l-mulej biex nuru kemm aħna qlin u fidili, ma wkoll nifhmu li dan huwa teżor kbir li qed jafdalna. Fil-fatt talent huwa kejl antikissimu anke ta' qabel Ġesu li kien jikkorrispondi madwar 45 kilo tal-lum. Kien jista' jkun tad-deb jew tal-fidda, kien kejl
ta' affarijiet prezzjużi ħafna. Immaġinaw inti mhux biss ikollok talent wieħed imma ikollok 5. Li jkollok jiġifieri dak il-peace enormi ta' deb jew ta' fidda. Il-mulej irid jgħidilna li anke bil-kelma tiegħu bl-opportunità ta' ħnina li jagħtina jafdalna teżori kbar. Nistgħu ngħidu li llum qed niċċelebraw fil-Vanġelu il-kelma li saret kważi buzzword illum, accountability, il-kontabilità li inti f'ħajtek tkun kapaċi tagħti kont tar-responsabiltajiet li għandek. U l-mulej jippremja lil min hu anke fidil fiż-żgħir jgħidlu inti kont fidil fil-ftit, issa talent ma kienx ftit, imma l-mulej huwa ftit għaliex jista' u jixtieq jagħtina ħafna iżjed. Idħol fil-għena ta' sidek. Inti kont fidil fil-ftit, issa tkun fidil fil-ħafna. Waqt li qed niċċelebraw propju dan il-ħadd f'Novembru fejn aħna wkoll narfu r-responsabbiltà li għandna l-ħutna l-mejtin nitolbu għalihom, niftakru wkoll f'ħutna li għadhom magħna u li huma wkoll responsabbiltà tagħna. It-talent li forsi l-mulej tagħna huwa xi ħadd li għandna bżonn jieħdu ħsiebu. Xi ħadd li jiena niltaqgħu miegħu għandu bżonn l-għajnuna. Dak huwa t-talent għax Alla kull bniedem huwa prezzjuż ħafna. U qed jgħidilna jiena fdajtulek dan. Mhux il-mument li inti taħrab mir-responsabbiltà bħal m'għamel it-tielet għaddej li qal isma' jiena dana talent naħbih fil-ħamrija għax dan is-sit di kienet il-mentalità kellu das-sit dan il-qaddej, dan is-sit huwa aħrax. Jaħsad fejn ma żerax hu. Imma proprju qed jiżra permezz tiegħek ħabib. Aħna ħafna drabi nkengru ma' Alla għax il-fqar ma jħux sibhom, imma llum qed jgħidilna isma' dawk ħallejthom f'idejkom tajjin, dawk it-teżor li afdajtlek. Tajdlu proset, hej kemm ifuh it-teżor li afdajtli, jew kemm ma jitkejjilx bil-flus li għand il-bank, jew kemm se nkun komdu, imma l-qliq ta' vera li wassanni fl-għena tiegħu u għalina ir-responsabilità li għandi tkun xi tkun. Raġel ta' familja, om ta' familja, politiku, isqof, assis, teacher, social worker, kulħadd fil-vokazzjoni tiegħu huwa fdat teżori kbar tal-mulej. Ħafna drabi jkunu nies li għandhom bżonn l-għajnuna. X'kont se nagħtu lill-mulej? X'risposta se nagħtuha? Bżajt minnek u ħrabt? Il-ġudizzju, il-mulej diġà għalilna se jkun. Għalhekk nitolbu biex aħna jkollna l-kuraġġ mhux biex nesgħu ir-responsabbiltà li jagħtina, ma' responsabbiltà Alla se jagħtina wkoll l-għajnuna. San Bernard meta jitkellem fuq San Giuseppe juża propju espressjonijiet sbieħ minn din il-parabola u qegħdin fil-parroċċja ta' San Giuseppe hawnhekk mhux hekk kappillan. Jgħidlu dana il-mastru taxxa kellu għarusa u l-pjan tiegħu li jkollu familja. Da spiċċa responsabbli mill-liben ta' Alla magħmul bniedem. Il-mulej afdalu teżor kbir, imma talab minnu wkoll għaqal u fedeltà. U għalhekk San Giuseppe ukoll sema dak il-ġudizzju ħelu. Idħol fil-għena ta' sidek. Hekk illum bl-interċessjoni anke tal-irwieħ Quddiesa ta' Wied Għammieq, vittmi taċ-ċirkostanzi u l-fatt li spiċċaw abbandonati f'Fort Rikazo li x'aktarx u mbagħad ġew mitfuna hawnhekk flimkien. Uħud minnhom kifet x'aktar x'indifnu anke ħajjin. U l-poplu Malti għax bniedem iħoss għal min jgħaddi minn di traġedja dejjem kellu devozzjoni għal l-irwieħ Quddiesa li ndifnu hawnhekk. U aħna wkoll li naqdu ma' din it-tradizzjoni ta' pellegrinaġġi għal dan il-post fejn ħutna 200 sena ilu sfaw vittma ta' pandemija, ta' epidemija, vittmi innoċenti,
u niftakru fil-vittmi innoċenti ta' din il-pandemija li latitna. Jiena nemmen f'Alla wieħed, il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'Mulej wieħed Ġesu Kristu, iben waħdini ta' Alla, imnissel minn Missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna, u għal-ġisem bis-seta tal-Ispiritu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilat, mietu difnuħ, u fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza, u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier, u għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin, u s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispiritu Santu mulej li jagħti l-ħajja, li ġej mill-Missier u mill-Liben, li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-Missier u mal-Liben, u li tkellem fom il-profeti. U fi Knisja waħda, Quddiesa, Kattolika, Apostolika, nistqarma mudija waħda l-maħfra ta' dnubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tħenn għal ħutna l-mejtin kollha, mod speċjali għal daw it-855 minn ħutna li mietu fl-1837 u l-vittmi kollha innoċenti tal-istorja tal-umanità, il-vittmi ta' din il-pandemija kiefra, u nitolbuk tħenn għal-mejtin kollha. Nitolbuk mulej għalina biex inti li afdajtinna it-teżori ta' qalbek u qed tistedinna biex inkunu għaqlin u fidili fl-imħabba, inkunu kapaċi natu kont ta' dak kollu li għamilna. Nitolbuk mulej għal-morda kollha, niftakru b'mod speċjali dawk li huma milquta bil-pandemija, għal-morda kollha fl-isptarijiet, fir-residenzi tal-anzjani, ma niftakru wkoll b'mod speċjali f'dawk li qegħdin jieħdu ħsiebhom, dawk li aħna llum insejħulhom frontliners li qegħdin hemmhekk jitħabtu għas-saħħa ta' kull wieħed u waħda minna. U nitolbu wkoll biex aħna ikonna l-għaqal u l-umiltà nimxu skont dak li jgħidulna l-awtoritajiet tas-saħħa. Nitolbu. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu u din it-talba nofru anke bl-interċessjoni tal-erwieħ ta' Wied Għammieq. Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Għatina mulej li s-sagrifiċċju li sejrin nofru lil kobor tiegħek jaqlanna l-grazzja li nkunu fidili lejk u jiksbilna l-frott tal-għena ta' dejjem.
bi Kristu Sidna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżuħaj il-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Quddies. Tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna. Li dejjem u kullimkien inrodulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox. Li nbattulna bħala Salvaturu feddej. Mamul bniedem mill-Ispiritu Santu u mwieled minn Marija Verġni. U għatem irida tiegħek u kiseb għalik poplu Quddies. U fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex joħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-Quddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Quddies, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawwiet. Imbirek minn ġej f'isem ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fl-oli tas-smawwiet. Imbirek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fl-oli tas-smawwiet. Quddies tas-sewint mulej, inti lajn ta' Quddiesija. Quddies għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati ħal-ħobs rat il-ħajr qasam. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħ għall-kalċi reġa' rat il-ħajr. Tali d-dixxipli tiegħu qal, ħudu u ixorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-dem li xxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-nubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu l-misteru tal-fidi, inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tiegħek, nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajra xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. U taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal-Isqof Joseph li qed jgħinni, mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Giuseppe, mal-Apostli u l-Quddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum,
Aħfrinna d-nubietna palma naħfri l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tiebu l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna. Biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna. Iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li int trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu li sewilna li se jitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu binalla l-ħaj. Bil-mew tiegħek kifrit minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażen. Żomni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li din itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħolix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejħa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem.
nitolbu. Ħadna mulej id-don tas-sagramenti mqaddis, bl-umiltà kollha nitolbuk biex dan is-sagrifiċċju li jibnek ordnanna nagħmluh b'tifkira tiegħu ikun jiswilna biex nikbru fl-imħabba bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom, iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Birek il-dawn ħutna, vittmi tal-pandemija tal-kolera tal-1837 u tagħtihom int il-mistrieħ ta' dejjem. U aħna fil-ħina tiegħek nitolbuk bl-interċessjoni tagħhom. Għatihom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom, jistrieħu. Naslu fit-tmiem din il-Quddiesa mill-kappella taċ-ċimiterju ta' Wied Għammieq li nbniet wara t-tieni gwerra dinjija għalkemm l-istorja taċ-ċimiterju tmur lura għall-1837 meta f'Malta tfaċċat il-kolera u hawnhekk tħaffru ħofor kbar fil-ħamrija biex jindifnu dawk li mietu b'din l-epidemija. Jingħad li b'kollox indifnu madwar 1000 persuna li ma' żmien tpoġġew f'qabar li kif rajna dbierek mill-Arċisqof fit-tmiem din il-Quddiesa. F'dan ix-xahar ta' Novembru niftakru fl-erwieħ ta' Wied Għammieq u fl-erwieħ ta' ħutna il-mejtin kollha. Infakru li d-dispensa tal-obbligu tal-Quddiesa tal-Ħadd għadha fis-seħħ. Nappellaw lil persuni vulnerabbli biex isegwu l-Quddiesa mid-dar u biex inkomplu nosservaw b'attenzjoni il-miżuri għal ħarsien tas-saħħa. Min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmietha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lill-Arċidjoċesi ta' Malta. Aktar dettalji issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Flimkien inkomplu nitolbu għas-saħħa tal-poplu tagħna. Il-kumplament tal-ħadd it-tajjeb.